Mil-bidu ta' dan ix-xahar l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu flimkien mal-Pulizija u d-Dipartiment tas-Saħħa wettqu aktar minn 6,000 spezzjoni f'ristoranti, stabbilimenti u postijiet ta' akkomodazzjoni madwar Malta u Għawdex. 3,000 minnhom saru fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet waqt iż-żmien tal-Karnival. Fis-qarrija l-Ministeru għat-Turiżmu ħabbar li fit-tmiem il-ġimgħa tal-Karnival f'Għawdex ħadd ma nqabad jikser ir-restrizzjonijiet li ġew introdotti għax-xahar ta' Frar. Fl-aħħar 4 ijiem fil-Gżira ta' Tlietolijiet ġew ispezzjonati 802 postijiet ta' akkomodazzjoni minn 1255 li huma liċenzjati mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Jiġifieri ġew ispezzjonati 65% tal-postijiet ta' akkomodazzjoni liċenzjati f'Għawdex. Fl-istess waqt saru 475 ispezzjoni f'ristoranti u stabbilimenti. Min-naħa l-oħra f'Malta bejn il-11 u l-14 ta' Frar saru 1885 ispezzjoni li 2 minnhom inqabdu miftuħin wara l-perjodu stabbilit mill-liġi, filwaqt li stabbiliment minnhom ġie investigat mill-Pulizija. Franco Boħaġġar mill-Awtorità għat-Turiżmu saħaq kif kull spezzjoni, partikolarment fl-akkomodazzjonijiet, ġiet irrispettata l-privatezza tan-nies. Wieħed irid jara t-tip ta' operazzjonijiet li qed jiġu spezzjonati. Irid jintlaħaq bilanċ bejn il-privatezza tal-persuni kif ukoll dak li jiġi stipulat fil-liġi. Naturalment, dejjem irid jintlaħaq il-bilanċ illi l-ispetturi tal-awtorità jevalwaw kull sitwazzjoni individwali. Intant dan kollu jikkumplimenta l-ħidma tal-Gvern Malti sabiex f'pajjiżna tiġi kontrollata b'suċċess l-imxija tal-COVID-19, anke sabiex fix-xhur li ġejjin nibdew ngħixu n-normalità sħiħa. Fost dawn ir-restrizzjonijiet kien hemm li r-ristoranti jridu jingħalqu sa 11 ta' billejl u ma jiftħux qabel is-6 ta' filgħodu u anke li mhux permess li jkun hemm nies flukandi u residenzi aktar milli hemm sodod fil-post.